Fl-aħħar 24 siegħa rriżultaw 127 każ pożittiv ġdid ta' COVID-19 bil-każi attivi jitilgħu għal 2294. Il-total ta' każi li Malta rat minn Marzu 2020 l-hawn issa tela l 33,668. Dan meta fl-aħħar 8 ijiem irriżultaw b'kollox 1599 każ. Ta' tħassib il-fatt li fl-aħħar sigħat żdiedu bi 15 għal 34 il-persuni li qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei, fosthom persuna qed tingħata l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Madankollu l-Ministeru tas-Saħħa ma tal-ebda informazzjoni dwar l-etajiet ta' dawn il-persuni jew inkella kienu ximlaqmin. Min-naħa l-oħra, fortunatament fl-aħħar sigħat fiequ 109 persuni minn dan il-virus fil-waqt li sassieb tingħataw aktar minn 740,000 doża tal-vaċċin bi ftit anqas minn 370,000 persuna is-suma kompletament imlaqmin. Kien spjegat ukoll li l-età medja tal-persuni li rriżultaw pożittiv fl-aħħar sigħat hi 31. L-att ta' mwiet kawża tal-pandemija f'pajjiżna baqa' 421, hekk kif fortunatament ħadd ma tilef ħajtu fl-aħħar sigħat. L-aħħar vittma kienet il-mara ta' 73 sena li tħabbret fl-aġġornament li l-Ministeru għamel is-sibt.